Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, nimħabba tal-awlada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. Nsellem li kulħadd tal-dina ċelebrazzjoni tal-kelma u tal-Ewkaristija, ejjew nippreparaw ruħna billi narfu l-ħtijiet tagħna u bl-umiltà kollha nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollu xulilkom ħuti li ngħaddib ħafna bil-kliem, bil-sib, bil-emin u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija Dejjem Verġni lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu il-qalb u nsejħulek missier. Saħħaffina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jisoqilna niksbu l-wirt li inti wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien, mill-wieta ta' Mowab, Mosè tala fuq il-muntanja Nebu, fuq il-quċċata ta' Pisga li tiġi quddiem Ġeriko. U l-mulej rih l-art kollha, Gilad sa Dan, Naftali kollu, l-art ta' Efraim u ta' Manasi, l-art kollha ta' Ġuda sal-Baħar tal-Punent, in-Negeb fin-nofsinhar u l-firxa kollha mill-wieta ta' Ġeriko, belt is-siġar tal-palm sa Sowar. U l-mulej qallu, din hija l-art li jiena ħlift li nagħtiha lill-Abraham, lill-Iżak u lil-Ġakob, meta jien għedt li nislek nagħtiha, ħallejtek tara b'għajnejk iżda ma tidħolx fiha. U hemm miet Mosè il-qaddej tal-mulej fl-art ta' Mowab bħalma rid il-mulej u difnuh fil-witt fl-art ta' Mowab fuq ir-riħ ta' Bet Peor u sal-lum qabruħat ma jaffejnu. 120 sena kellu Mosè meta miet, kien għadu ma ċajparx dawlajnejh u naqas saħħtu marħietu. 30 jum damu li t-Izrael jibku l-Mosè fil-wieta ta' Mowab. Meta ddew jiem il-biki għall-luttu ta' Mosè, der Ġożwe bin Nun,
mimli bl-ispirtu tal-erf, għax Mosè kien qiegħed idejh fuqu, għalhekk u li Iżrael għadu għalih u għamlu bħalma l-mulej kien ikkmanda lil Mosè. Imma qatt iżjed ma der f'Iżrael profeta bħal Mosè li l-mulej kien jafu wiċċ b'wiċċ. Ħadd bħalu għas-sinjali u l-ġibijiet kollha li taħ jagħmel il-mulej fl-art tal-Eġittu kontra l-Farun u l-qaddejja kollha tiegħu u l-artom kollha. Ħadd bħal Mosè għall-emejjel kollha ta' qawwa u ta' biża' kbira li jagħmel quddiem Iżrael kollu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu. X'għandu s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm inta l-biża' femilek. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjew, araw l-emejjel ta' Alla tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Birku l-popli l-Alla tagħna, semgħu l-għana ta' tifħir tiegħu. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjew, issimgħu ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi, lilu sejjaħ f'ommi, tifħiru kien fuq il-sieni. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Alla kien li ħabbab il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u f'dan l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jekk huk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u widbu. Jekk jisma' minnek, tkun erbaħt lura lil huk. Jekk ma jismax, erġa' mur u hu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur għajt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema' u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema'. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihulhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Alla ma ħlaqx il-bniedem biex joqgħod waħdu. Imma ħalqu biex huwa bil-mod il-mod jibni relazzjoni ma' ħaddieħor. Ikollu kuntatt ma' ħaddieħor. Hekk nagħmlu fil-familja, ngħixu flimkien bħal aħwa mal-ġenituri, hekk jiġri fl-iskejjel, it-tfal jibdew ifittxu kuntatt ħalli jagħmlu ħbieb wieħed mal-ieħor, waħda mal-oħra, fi gruppi, f'komunitajiet u anki fil-Knisja. Dan jurina li l-bniedem fil-fatt ma jgħix waħdu, imma jħoss il-bżonn, jħoss dik il-neċessità biex huwa jitkellem, jaqsam s-sibijiet tiegħu, l-opinjonijiet tiegħu ma' ħaddieħor.
Dan huwa fuq livell uman. M'hemmx għalfejn tkun Kattoliku, m'hemmx għalfejn tkun Nisrani, imma din hija n-natura tal-bniedem. Imma mbagħad aħna bħala nsara disċipli ta' Ġesu jgħidilna meta itolbu missierna. U dan ifisser li aħna aħwa bejnietna għalkemm ma nkunux niġu minn xulxin mill-istess ġenituri, imma aħna vera aħwa u għandna missier wieħed. Kemm hija ħaġa sabiħa meta aħna ngħinu lil xulxin, naqsmu l-imħabba tagħna lejn xulxin, ir-rispett lejn xulxin, ngħixu bħala familja. Kieku aħna nifhmu dan il-ħsieb fid-dinja ċertament li jkunaw anqas problemi. Imma Ġesu ma jgħidilniex illi ngħinu lil xulxin biss meta l-ħajja tkun miexja b'mod normali. Illum Ġesu fil-Vanġelu jiġbdilna attenzjoni fuq ħaġa oħra. Kulħadd jiżbalja għax aħna umani. Kulħadd minn għalih qed jagħmel it-tajjeb imma ħafna drabi aħna nkunu fit-triq il-ħażina. U Ġesu qed jiġbdilna l-attenzjoni, jekk ħuk jaqa' f'xidru, mur sibu waħdu u widbu. U Ġesu jrid jisalva lil kulħadd, tant li jgħidilna jekk hu ma jismax minnek hu wieħed miegħek, hu ieħor miegħek, sakemm inti takkwista u terġa' tgħin lil dak biex jerġa' jidħol fit-triq tajba. Anzi, Ġesu jgħidilna jekk jisma' minnek tkun erbaħt lura lil ħuk. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna ngħinu lil xulxin. Mhux naħtfu lil dak li jkun żbalja, mhux ninjorawh jew iweġġawh iktar jew imbaxxuh, imma Ġesu qed jgħidilna biex nagħmlu minn kollox biex ngħinuh ħalli huwa jaraf li żbalja u hekk ikun jista' jerġa' jidħol fit-triq it-tajba. Forsi ħafna jgħidu imma jiena nipprova, imma mhux kulħadd jisma' vera. Għaliex is-supervja tal-bniedem ħafna drabi ma tħallinix illi niġu korreġuti. Imma għalhekk wieħed mhux jaħtaf lil ħaddieħor. Wieħed mhux jiġbed l-attenzjoni biex ibaxxih imma biex jgħinu. Għalhekk irid ikun hemm rispett. Irid ikun hemm ftit ħlewwa biex wieħed jarraf lil ħaddieħor li jkun fl-iżbal. Ejjew nitolbu lill-Mulej illum biex aħna wkoll bħala insara li għandna missier wieħed bħala aħwa aħna nieħdu ħsieb xulxin anki meta jkun hemm l-iżbal ħalli aħna nkunu nistgħu ngħinuh jaraf l-iżbal tiegħu u jerġa' jingħaqad mal-Mulej. Ejjew issa nresqu it-talb tagħna bħala komunità, intom li qegħdin fid-djar, li qegħdin tipparteċipaw minn dina l-quddiesa. Alla fit-tieba kbira tiegħu jistedinna nissieħbu miegħu biex irreġgħu lura lil min jitbiegħat minnu. Nitolbuh ikun magħna bil-grazzja tiegħu billi ngħidu flimkien Iqaf magħna Mulej bil-grazzja tiegħek. Iqaf magħna Mulej bil-grazzja tiegħek. Għar-rajja tal-Knisja sabiex bil-kelma u bl-eżempju iwasslu lil dawk li huma fil-qrib u fil-bogħod il-leħen tal-Mulej li jsejjaħ għall-indiema nitolbu. Iqaf Mulej bil-grazzja tiegħek. Għal min nidem mill-ħażen li għamel sabiex jiġi milquh lura fis-soċjetà bħala bniedem ġdid nitolbu. Iqaf magħna Mulej bil-grazzja tiegħek. Għal miż-żewġin sabiex il-korrezzjoni reċiproka
tgħinhom jikbru fil-għaqda u fil-fedeltà tagħhom lejn xulxin nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għalina biex bħalma ġejna maħfura mill-imħabba tal-missier naħfru b'ġenerożità lil ħutna nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Mument ta' skid biex aħna wkoll noffru it-talb personali tagħna. U Alla li tista' kollox it-talb ta' kull min isejjaħlek, ilqa it-talb li qegħdin nagħmlulek fiduċjużi fl-imħabba u l-ħnina tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontint fil-ħnina tiegħek li tajt l-grazzja li taħfirhomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 muri Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis sew int mulej inti l-lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħajl ħobs. Raddlek il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi. Reġa' rat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalzi tas-salvazzjoni. U rroddu lek kajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missien li tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missienna li jinti bismewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħaffrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nitamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu l-għaqda li intrid fiha, inti li tajsu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk talbina mill-isem tiegħek ma tkunx mudana tiegħek. Iżda tiegħek Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenni naħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħollix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Indisem.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-munej U ma'kom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mexxija minn Patri Vince Mikallef. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Illum huwa l-erba u għalhekk se nimmeditaw il-misteri tal-glorja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħnesejna u qaf magħna, glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti Om, għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna,
ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħinna tiegħek. Nimmeditaw lew il-misterju Sidna Ġesu Kristu għam minn bejn l-wiet. Missinna li jindi bismawiet jitadis ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa berek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijek bħanna. O Ġesu tija jaffrinna drubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna li rukolla, speċjalment dawk li għandhom bżon tal-ħinatja. Fit-tieni misterju nikkonsidraw l-Ġesu tela is-sema. Missinna li jinti bismawiet, jitgħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa
Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rituguni bentijak bħanna. O Ġesu tija, jaffrinna dlubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erru kolla, specialment dak li għandhom bżon tal-rinna tijak. Fit-tielet misterju sidna Ġesu Kristu, bat l-Ispiritu Santu fu l-Apostli. Missinna li inti bismawiet, jitgħades ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina ritukuni bentijak bħanna. O Ġesu tija, jaffrinna dlubitna, ħarisna minn nar tal-infen u l-ġenna l-rikolla, specialment dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Fir-raba misterju nikkonsidraw lil-Marija li ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missinna li inti bismawiet jitgħades ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa,
imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-munejmijak, imberka inti fost in-nisa. Imberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Niben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti Malik isma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fl-aħħar misterju nikkontemplaw li Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missinna li inti bismawieti ta' dis-ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa,
Inbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intjom għalik isma tal-btana dak li twilet għalina rritu kuni bentijak bħan. O Ġesu tija jaffrinna drubitna, ħarisna minna tal-infen u l-ġenna l-erbi kolla, specialment dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Nselmu lil-Marija, Slimanik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa u tamatana. Slimanik li lek najdu għali xaħna turufnatu li teba. Li lek nitnidu aħna li nikku u nolfu fejdana l-wit ta' dmu. Eja mela avukata tana, dawk lajnejn tijak taħnina. Urina waradana it-turuflament lil-Ġesu frottin birek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o helwa, o Verġni Marija, għall-intenzjoni tal-Papa. Missinna li inti bismawid, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema daflan. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrijiet ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbin. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li ziet safja. Itlob għalina. Om li ziet nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdussija. Itlob għalina. Tron tal-Erb. Itlob għalina. Bidu tal-Fertan. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' Davi. Itlob għalina. Torri ta' lavori. Itlob għalina. Dar ta' den. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-aposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqadd. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċ. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dlubiet tad-dinja
aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina Qaddisa Omm Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għadeja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tal-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant'Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li b'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka il-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.